Ħafna għadhom ixxukjati bil-każ ta' 3 studenti u l-lecturer tal-Università li f'dawn li tresqu l-qorti b'akkużi ta' hacking, każ illi fi kliem il-Partit Nazzjonalista jikkonferma kemm għandna gvern illi telaq jiġri jilleġisla biex jirrestrinġi l-inkjesti maġisterjali imma m'għandu l-ebda interess li jirriforma liġijiet biex jiddefendi lill-poplu f'dal-każ lill-studenti żgħażagħ u għalliem. Meta bdiet din l-istorja marbuta ma' l-app Free Hour, il-Partit Nazzjonalista kien appella lill-Gvern biex jemenda l-liġijiet sabiex jirriflettu r-realtajiet tal-lum, imma x'il-Gvern baqa' jkaxkar saqajh m'għamel xejn u issa għandna studenti u għalliem li qed jirriskjaw il-ħabs. Il-Partit Nazzjonalista din il-ġimgħa appella s-sens komun u sostna li l-akkużi fil-konfront ta' 3 studenti u l-lettur għandhom jitwaqqgħu fil-waqt li qed jinsisti li l-Gvern jieqaf ifalli lill-ċittadini u jirriforma minnu fih il-liġijiet li qed jonqsu b'mod ċar lin-nies innoċenti. Fil-fatt kien biss issa li kien hemm xi forma ta' reazzjoni minn Kastilja, eżatt wara li tkellem il-Partit Nazzjonalista. Bil-Prim Ministru donnu qed jimplika li l-Cabinet se jiddiskuti dan il-każ u jiddeċiedi x'jista' jsir, possibilment anke li tingħata maħfra presidenzjali. Dan meta il-każ ilu f'ħoġru mill-2022.